Għal darb'oħra l-fosos tal-Furjana kienu lok għal kunċert mill-iktar spettakolari. Eluf ta' persuni fosthom ħafna adolescenti u turisti attendew għat-8 edizzjoni tal-kunċert tal-Isle of MTV. L-erba' filgħaxija spikkaw b'mod partikolari il-prestazzjonijiet minn l-aqwa ta' Enrique Iglesias u Nicole Scherzinger. Nicole Scherzinger tat spettaklu fit-tul u mill-aqwa b'mod partikolari bil-kanzunetta tagħha Your Love. Mistenni kien hemm splużjoni ta' entużjażmu minn fost il-folla hekk kif Enrique Iglesias tela fuq il-park. Spikka l-iktar meta kanta l-kanzunetta tiegħu Hero li hija popolari ħafna mal-Maltin. U l-aktar kanzunetta riċenti tiegħu Bailando. Il-kunċert infetaħ mill-kantanta Kajsa li bdiet il-kunċert b'kanzunetta li bħalissa qed tindaq ħafna mill-istazzjonijiet tar-Radju Maltin, Hideaway. Dizzy Rascal ta' wirja mill-aqwa wkoll b'mod partikolari bil-kanzunetta magħrufa tiegħu Bonkers. Għala il-kunċert DJ Hardwell li niżel aktar tajjeb ma' dawk li jħobbu l-mużika house u li baqgħu sal-aħħar. Dan l-avveniment mistenni jkun segwit minn miljuni ta' telespettaturi minn madwar id-dinja meta eventwalment jixxandar fuq l-istazzjonijiet MTV.